Morna lura għal ġranet fejn lebda disgrazzja mi permanenti u fejn lebda bib ma jinalaq totalment. Ġranet fejn falliment politiku jew pubbliku kważi qatt ma jkun ikkastigat, anzi jkun irriċiklat. Iddikjara dan l-editorial ta' Times of Malta meta spjega dak li kien deskritt bħala ċiklu familjari fil-politika Maltija, fejn politikant ikollu joħroġ mix-xena taħt del ta' kontroversja imma jerġa' lura fil-ġimgħat, xhur jew anka snin wara fir-rwol li ħallsu għalih iċ-ċittadini Maltin u qawċin mit-taxxi tagħhom. L-aktar każ riċenti huwa dak tal-eks deputat mexxej tal-Labor Chris Cardona, illi fl-aħħar jiem ġie appuntat konsulent tal-policy taż-żgħażagħ fil-Ministeru tal-Edukazzjoni. Bl-editur jistaqsi x'inhuma l-idejat illi fil-verità Cardona qed iġib għal dan is-settur. L-editorjal jispjega li minn barra li Cardona huwa avukat u kien anka Ministru tal-Ekonomija taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat huwa kien investigat brabta ma' pjan li allegatament kellu mal-aħwa De Giorgio sabiex joqtlu lill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia meta Cardona kien deputat mexxej tal-Labor, xi ħaġa li ju qed jiġħad. Cardona huwa wkoll isem sinonimu mal-burdell fil-Ġermanja waqt li kien fuq żjara f'isem il-Gvern tal-Labor. L-editur jispjega li tħares kemm tħares lejn is-CV ta' Chris Cardona wieħed isib diffikultà kbira biex isib evidenza dwar is-suppost esperjenza li għandu fil-policy għaż-żgħażagħ. Iżda minkejja dan huwa qed jitħallas 37,000 euro fis-sena bl-allowances għal dawk li huma 10 sigħat ta' ħidma fil-ġimgħa bħala konsulent. ċoe 70 euro fis-sija f'pajjiż fejn ir-rata medja ta' ħlas fis-sija hija ta' 9 euro. L-editorjal jispjega wkoll li din il-mossa mhux waħda li tissorprendi u kulħadd qed jifhem li Jazz Pardi tanti ma impjegax lil Cardona sabiex jassisti fil-policy imma sabiex Cardona jtieħ imbuttatura fl-elezzjoni ġenerali li ġejja fit-8 distrett. Aparti Chris Cardona anke Neville Gafam il-klikk estremista tal-Labor reġa' daħal lura f'Kastilja. L-editorjal semma anke lil Clint Camilleri u Clayton Bartolo fejn spjega li l-Gvern għamel ftit li xejn fejn tidħol kontabbiltà fir-rigward ta' dawn iż-żewġ esponenti.